kif inti? Rajta forza ċirrieta. Għaddit ġim oħra u dejjem ikollna l-opportunità niddiskutu suġġetti differenti. Ma anka waqt illum għal inqas li kellna wkoll kellna daqsxejn ċans waqt it-teleshopping għadu nitkellmu ftit qabel ukoll biex soltu. Inkunu qegħdin minn ħaġa l-oħra llu kellet naħseb l-ewwel darba li għadna nitkellmu ftit relax qabel il-qabel. Iva, sewa ttejt minn gesta li oħra anke inti. Ekku. Tispiċċa anke l-programm ovvjament mimli daqs bajda. Ok, ma ħna fi bett nishtiq nuħu moment anka nirringrazzja t-tim tal-produzzjoni tal-programm tagħna għaliex dejjem naraw modi differenti kif nistgħu nżommu l-programm tagħna interessanti għaliex jekk tibqa' jekk dejjem tajt l-istess affarijiet jew hekk dak li jkun ngħid. Ħejġi monotonu. Fux ħanitkellmu llum Janika? Mela, illum ħanitkellmu fuq it-televiżjoni free to air. Ok. Sa forsi saqsini. X'inhi ma din x'qed ngħidu biha di. X'qed ngħidu di biha. Mela, bażikament inti biex tara t-televiżjoni tista' jew tabbona ma' xi operatur lokali jew inkella għandek l-option l-oħra li tista' ma tabbonax ma' operatur imma propju tara bil-free-to-air. Ġifieri jkollok ovvjament apparat apposta biex inti tkun tista' tara television b'xejn. Ġifieri tajjeb li ngħidu li namlu naqra distinzjoni. Mela, il-free-to-air ma tħallasx renta l xi operatur. Waqt li jekk inti mhux ħatara t-televiżjoni free-to-air, ġifieri trid tabbona ma' xi operatur lokali, hemmhekk imbagħad ovvjament ħajidħlu l-ħlasijiet li inti eżempju trid tħallas kull xahar jew kull xahar. Però illum ġrata x'apparat għandek bżonn biex tara televiżjoni free-to-air. Mela, mingħajr ħlas. Mingħajr ħlas, eżattament. Kull m'għandek bżonn Aerial li jitwaħħal eżempju fuq il-bejt u ovvjament it-television irrid ikun digitali. Normalment it-televisions li qed joħorġu daw iż-żminijiet kollha ħajkunu kompatibbli biex inti tkun tista' tara il-free-to-air. Ta' minn ngħidu li fl-antik l-istazzjonijiet Maltin x'aħna bażikament bħala stazzjonijiet free-to-air Maltin nistgħu. U hemm xi Taljani. Issa nitkellmu anke iktar il-qoddim ukoll fuq dawn l-istazzjoni Taljani, ma bħala garanzija li bħala konsumatur li nistgħu bażikament niggarantixxu u li jkollok l-istazzjonijiet free to air. Maltin. Eżatt, Maltin. Issa għandek bżonn jiġifieri qed ngħidu l-aerial u television li jipprovd eżatt id-diġitali. Fl-antik kif kont qed ngħid qabel kien hemm is-sistema ta' l-analog, di sistema differenti, bħalissa hija digitali, ma fl-antik kienet analog, kienu jitrażmettu l-channels anke jkunu fuq is-sistema analog. Li kienet jiġri me dak iż-żmien, ovvjament meta qlibna minn analog għal digital, televisions antiki ma setawx jissapportjaw iċ-channels digitali, allura dak iż-żmien kien hemm bżonn li anke n-nies jixtru kaxxa li jsejħula decoder biex ikunu jistgħu jaraw dawn il-stazzjonijiet free-to-air bażikament. So. Issa imma llum il-ġurnata min għandu television digitali m'għandux għalfejn jixtri dik il-kaxxa. Imma min għandu television antik għax jista' jkun li kun hawn min qed għandu televisions antiki ħafna, f'dak il-każ ikollu bżonn din il-kaxxa li ngħidula decoder. Bażikament bħala apparat dak li għandek ġifiri ikollok biex inti tkun tista' tara l-free-to-air, ġifiri mhux spejjeż enormi li forsi dak li jkun jaqta' qalbu ħanejtek. U kemm il-stazzjon għandna ġifiri fuq il-free-to-air? Mela, bħala stazzjonijiet hemm 8 stazzjonijiet. Dan il-stazzjon ħanejtek huwa parti huwa wieħed minn dawk it-8 stazzjonijiet ġifiri. U dawn huma kollha Maltin, jiġifieri aħna bħala Maltin għandna garanzija li naraw dawn it-8 stazzjonijiet. Tajjeb li ngħidu dawn huma jiġifieri anke msejħa bħala GIO channels stations ħanejdu hekk aħna nirreferiw għalihom. Bażikament huma stazzjonijiet li iqanqlu interess fil-pubbliku. Allura ġi deċiż li dawn l-istazzjonijiet ikunu jistgħu jintwerew anke bil-free-to-air. Apparti minn hekk, hemm kif semmejt inti, hemm ċertu każijiet fejn
tista' tara wkoll l-istazzjonijiet Taljani, imma mhux neċessarjament kulħadd jaqbadhom. Dak li kien qed jiġri li anke is-signal minnaħa tal-Italja ikun qed jarmi is-signal biktar qawwa, allura minn flok jaslu sat-territorju Taljan u sqallija jibqgħu jiġu trasmetti lejn Malta. X'ovvjament din hija xi ħaġa li laqgħet tiġi trasmessa bl-airwaves biex niftehmu. Eżatt, terrestri. Eżatt, li speċjali biex anke fl-Italja stess ikollhom stampa ċara. U l-kwalità tibqa' tajba jridu signal b'saħħitha. Signal b'saħħitha. U allura peress aħna ġeografikament qegħdin viċin tista' tgħid, nispiċċaw li f'ċertu inħawi nispiċċaw naqbdu wkoll dawn l-istazzjonijiet Taljan wkoll. Imma forsi anke nista' nistressja l-punt għax ġieli anke isaqsuna ġieli nirċievu telefonat, imma jien ma nistax naqbad l-istazzjonijiet Taljani. Aħna bħala Maltin il-garanzija li għanna bħala frituwer huma l-istazzjonijiet Maltin biss. Ok. U l-erja li rridu jagħmel differenza f'liema angolu mpoġġu. Direzzjoni, iva. Bażikament. Bażikament biex tara l-istazzjonijiet Maltin, l-erja li rrid iħares lejn wieħed mit-transmitters li hawn Malta u Għawdex. Għawdex hemm wieħed in-Nadur. U Malta u l-Imtarfa, il-Melliħa, Naxxar, Portomazo u anke Marsaxlok f'Tassil, ġifieri imdawrin ma' Malta u Għawdex kollha biex dak li jkun jista' idawwar l-erjel lejn in-naħa ta' wieħed minn daw it-transmitters. Importanti ngħidu. Kif inkunu nafu ma' ġifieri li ma' fejn irid indawruhom? Inti ovvjament meta titla' fuq il-bejt u tipprova anke iddawwar daqsxejn l-erjel jekk inti eżempju toqgħod ejja ngħidu l-klin tipprova iddawru lejn in-naħa tan-naxxar. Eżempju għax dak huwa l-eqreb li inti bħala location l-eqreb transmitter. Jekk inti eżempju toqgħod il-Melliħa ddawru ovvjament lejn wieħed daw ikunu żgbar, jiġifieri daw it-transmitters ikunu ġifiri kbar li anke tarhom. Tajjeb li ngħidu li anke tista' tqabbad lil xi ħadd tekniku normalment jekk inti forsi ma tkunx daqshekk tħobb anke tagħmel telab ma' dawn l-affarijiet, tqabbad lil xi ħadd tekniku, persuna teknika ħadd tkun tifhem, jiġifieri ma tkunx l-ewwel darba anke li tagħmel l-installazzjoni sħiħa tal-televiżjoni free to air. Jekk f'salt wieħed imma ma nibqax nara stampa jew jibda ma jkollix dan it-transmissjoni, dejjem qed nitkellmu fuq free to air. Iva. Ġifieri mhux qed nitkellmu jekk inti għandek abbonat ma' servizz ta' television apparatur. Ġifieri qed nitkellmu l-free to air. Eżattament. Jekk għadha tmur lil istampa, x'ista jkun li jkun ġara? Ara, l-ewwel ħaġa forsi faċli anke xi kultant imma vera sens komun, imma xi kultant ċertu nies qabli ma jirrealizzawx l-ewwel ma tiċċekkja li huwa mqabbad li plakka hija mhix ewla. Imbagħad li tittamel tiċċekkja anke lil wires. Il-plakka tat-televiżjoni, eżatt, għax inti ħajkollok it-televiżjoni mbagħad ħajkollok il-wire għaddej biex ovvjament jitqabbad mal-erjel. Ġifieri l-ewwel ma tittamel tara li il-plakka hija mhix ewla. Però ħna din ngħidu nimmaġina li jkun ross kieku qed jara dak dak li aħna ngħidu texti. Eżattament, issa. Issa tara li anke l-wajer huwa. Sound effect. Tara li l-wajer ukoll huwa mqabbad, issa jekk tara li kollox huwa tajjeb semmek, tipprova tagħmel dak li ngħidula TV rescan tal-stations. X'inti jista' jkun li tkun inti l-fitlu il-memorja, il-channel dajib li nejdu li daw l-istazzjonijiet edin jiġu trasmetti fuq channel 43, channel partikolari ħanitek. Issa, jista' jkun li da inti lef il-memorja u channel inti lef. Ġifiri, meta inti tagħmel TV scan, ħad ipprova di tfittex il-channel. Sakemm tasal sa channel 43. Issa, jekk f'każ li anke tkun għamilta darba jew tnejn li hu xorta tibqa' ġifieri mingħajr stampa, importanti ngħidu li
titċekkja jekk għandekx television zohra li qed jiġri lomek, għax jekk hija eżempju jekk hija ġejja mit-television wieħed biss, sinjal li hemm xi problema dak it-television stess. Ġifieri issa, imma jekk it-television skolla qed jiġri lomek, jista' jkun li jkollok bżonn ta' xi persuna teknika anke biex tiġi tara jekk l-installazzjoni ġabli anke l-erjel jew ikun mar l-erjel jew inkella jkun ċaqlaq l-erjel ġifieri u tkun trid anke tangolaħ titfaw fid-direzzjoni tajba tajb minn ngħidu li ġieli jekk ikun riħ qawwi jista' jkun li l-erjel jiċċaqlaq. Ġifieri importanti li anke għall-gwida ħjar anke jiċemplu l xi ħadd tekniku. Ġifieri aħna qed nabdaq xi recap ta' dak li aħna tkellimna dwaru llum. Aħna qegħdin nitkellmu illi b'mod garantit il-free to air qed jgħidu tmien stazzjonijiet Maltin. Eżattament. Ġifieri jekk inti qed tara xi stazzjonijiet Taljani jfisser illi sempliċement minħabba li l-waves ta' stazzjonijiet Taljani qegħdin jilħqu il-pajjiżna, però bl-ebda mod minn inti tolat. Eżattament, li tara daw l-istazzjonijiet. Ġilli dal-aħħar ukoll qed jistaqsuna ma dal-free to air ħaj jispiċċa xi jkun hawn min jara. Ħafna ġifieri jara dit-tip ta' sistema ħa ngħidu hekk. Aħna min-naħa tagħna aħna ma niddeċidux anke li ma stazzjonijiet għandhom jintwerew fil-fritu bħala frituwer. Tkun bad hemm entità oħra aħna li nagħmlu li nallokaw il-frekwenzi. Aħna sallum il-ġurnata ġifieri ħadd ma nformana isma li l-frituwer ħa tieqaf, infatti anke dis-sistema kollha wkoll hemm bażikament ix-xandir nazzjonali wkoll li u fl-interess tiegħu ovvjament li dawn l-istazzjonijiet kollha tal-frituwer jiġu trasmessi bħala frituwer stations. Ġifieri anke aħna biex forsi nserħu moħħ it-telespettaturi tagħna. Stazzjon ta' television dejjem jaħdem fejn wieħed ikollok jibgħu ir-reklami u dawn l-affarijiet kollha, allura il-programm dejjem jimxi fuq ir-reklami. Żewwa ġifieri dak huwa allura huwa fl-interess tal-istazzjon li jibqa' fuq il-free to air ukoll għaliex qed jilħaq iktar nies. Infatti dak hemm kriterja wkoll li anke kull stazzjon irid jilħaq biex ikun parti minn dawn li ngħidulhom il-GIO channels. Ġifieri anke u fl-interess tal-istazzjon stess. Sewa, xi jista' jkun li jwassal biex forsi jinna f'stazzjon ma jibqax fuq il-free to air? Ma nafx qed nistaqsi. Ara, min-naħa tagħna m'hemmx ma nħorġux il-kriterja, ma entità apposta. Il-kriterja as such jiena ma nafhomx aħna bħala le bħala awtorità ma tidħolx. Imma jekk eżempju hemm ħinijiet li eżempju li bil-forsi jrid ikun hemm programmi li jixxandru mit-tminja ta' filgħodu sa nofs il-lejl eżempju, u jkun hemm xi stazzjon li ma jilħaqx dik il-kriterja, hemmhekk jitneħħa mill-GIO. Ovvjament da qed nagħti eżempju, mhux jiġifieri il-każ li huwa hekk, ġifieri biex ma nmurrux nallarmaw l-istazzjonijiet li ġifieri ma tajmin ngħidu li iva hemm ċertu kriterja li ovvjament kull stazzjon irid jilħaq biex ikun parti minn dawn il-GIO channels. Sewa. Ovvjament aħna dan dejjem qegħdin nitkellmu fuq il-free to air, ma aħna qegħdin nsemmu bl-ebda mod meta bniedem għandu xi jaqsam ma' operatur jew ieħor. Eħe, hija tajjeb li ngħidu li nagħmlu distinzjoni, ovvjament l-operatur. Il-kwalità tvarja? Mhux neċessarjament, le, mhux neċessarjament. Ovvjament jekk inti għandek television kollox diġitali. Diġitali u għandek laqwa television, ovvjament. Ok, biex kollox minn taħt l-art, tara l-elementi mhux qed jaffettwaw. Jekk inti u anke bħala television, ovvjament, tal-operaturi lokali għandek iktar stazzjonijiet, m'għandekx itmin stazzjonijiet. Kun hemm minnhom għandhom l-HD wkoll. Eżattament. Jiġifieri min irid jara oltre mit-tmien stazzjonijiet u mbagħad hemmhekk irid jabbona ma' operatur lokali. Jani kajna nirringrazzjak għal darba oħra li ġejt hawnhekk u tajtna di jiena qaskonna f'biha di ġifieri jiena minn area li tal-erja li nqatat kompletament qaskonna. Tara ġifieri titgħallem xi ħaġa kuljum. Ħamorru għal waqfa qasira ta' reklami meta niġu lura ħankun nitkellmu daqsxejn fuq kif nieħdu ħsieb ta' nfusna, ġifieri importanti ma titilqunix.